Chris Fearn irriżenja minn deputat Prim Ministru talab biex il-Gvern ma jkomplix bin-nomina tiegħu għal Kummissarju Ewropew. Tenna li dan qed jagħmlu mhux għax għandu dubju mill-innoċenza tiegħu fuq akkużi wara l-inkjesta marbuta mal-konċessjoni tal-isptarijiet. Fearn ċaħad b'mod kategoriku l-akkużi fuqu u semma li anka l-Awditur Ġenerali fejn rapporti lanqas imqar semmu xi forma ta' akkużi jew ħtija fil-konfront tiegħu. Il-Prim Ministru talab lil Chris Fearn jirrikonsidra d-deċiżjoni tiegħu. Wara li Fearn ħad deċiżjoni, il-Prim Ministru qal f'kummenti mal-ġurnalisti li llum il-pajjiż tilef persuna li hu konvint mill-integrità u l-kapaċitajiet tiegħu. Illum tilef il-pajjiż. Illum il-pajjiż tilef persuna li jiena totalment konvint mill-integrità u mill-kapaċitajiet tagħha. U meta jintemm il-proċess ġudizzjarju kontra Mr. Fearn, il-pajjiż għad jifhem iżjed x'persuna tilef illum. U lil kull min huwa bħal Mr. Fearn li ħadem b'mod lejali lejn il-pajjiż partikolarment fl-iktar mumenti sensittivi u diffiċli għalih. Nisent għan id-defendihom bis-saħħa. Sa dan it-tant, Chris Fearn qal li l-akkużi kontrih huma ġusti u jħares il-qudiem li naddaf ismu b'mod spedit fi proċess ġudizzjarju. Qal li l-qorti tfittex kemm tfittex fuqu, mhux se ssib xejn għajr l-innoċenza tiegħu. Qal li hu dejjem qiegħda dmiru b'rettezza. Fearn irringrazzja lill-Prim Ministru tal-fiduċja murija fih u tal-opportunità li tah biex iservi lil Malta u lil poplu. Sostna li kien l-akbar unur ta' ħajtu li jagħmel dan. Temm jgħid li jixtieq li l-proċess ġudizzjarju jitmexxa b'mod spedit ħalli jekk pajjiżu jerġa' jsejjaħlu ikun f'pożizzjoni li jservih. Ftit wara b'reazzjoni għall mistoqsija tal-Midja Nazzjonalista, il-Prim Ministru nnota li kriżi ilha għaddejja snin fil-Partit Nazzjonalista. Seraħ rasek illi ma hemm ebda kriżi fil-pajjiż kontrarjament għal dak li qed jipprova jpinġi l-Partit Nazzjonalista, anzi gvern totalment iffukat sabiex sa 8 ta' Ġunju nibqgħu nikkonvinċu aktar lill poplu tagħna dwar l-importanza tal-vot ta' 8 ta' Ġunju biex dal-pajjiż ikollu lokalitajiet illi jixraqlu, biex dal-pajjiż ikollu l-Ewropa li jixraqlu, però fuq kollox ikollu wkoll is-sovranità tal-poplu illi tiġi salvagwardjata, illi jkun il-poplu illi jagħżel hu. Il-Prim Ministru qal li hu għalhekk se jibqa' affukat ukoll biex nibqgħu mexxin bil-mandat elettorali li ngħata lill-Partit Laburista ħalli 1000 proposta jkomplu jissarfu f'ġid tal-pajjiż. Temm jgħid li għandu fiduċja sħiħa fi Chris Fearn se jkompli jaħdem biex sa 8 ta' Ġunju ir-rieda tal-poplu tkompli titwettaq u anke ssir l-implementazzjoni tal-manifest elettorali. Mr. Fearn għandi fiduċja sħiħa li minn issa sa 8 ta' Ġunju se jkun qed jaħdem sfiq ukoll biex dik ir-rieda tal-poplu tkompli titwettaq u titwettaq ukoll fil-manifest elettorali fil-implementazzjoni tal-manifest elettorali.